il pulizija għed zommu taħt arrest sit persuni in konnessjoni ma traffikar u ta' droga eroina. L-investigazzjonijiet b'dew il-biraħ fil-odu, għar li l pulizija kienu informati li kien instabżazuh ta' 22 sena mejiet ġu appartament f'San Pawl il bahar li mill-ewel investigazzjoni xaktarx tilef ħajtu ta droga. l ta' tal pulizija wassal sabiex tiġi identifikata persuna li hija suspettata li setet fornditi droga li l-din il-persuna misjuba mejta. Fil-fat nofsinar il pulizija arrestat l din il-persuna li, li jaraġi ta' 30 sena u residenti l-imsida. Fl-appartament tijaw il pulizija sabu madwar 7 grammi ta' droga eroina, ammont ta' droga kannabis, ammont ta' pilloli suspettati ekstizi, zewċ imwizen u oġġetti oħra relatati ma' l-abuz u traffikar ta' droga. Il-magistrat tal-asa Dr. Doreen Clark kienet informata b'din il-sejba u ħatri diversi esperti sabiex jassistu għaf l-inkjesta. In-konnessjoni u ma' din l-investigazzjoni dwar traffikar ta' droga, il pulizija hija qed iżommu kol taħt arrest ħames persuni oħra, erba' rġiel u tfajra li qed tagħhom vara bejn is-sbatax u 28 sena huma residenti San Pawl il-Baħar, Limsida, Marsaxlok u Ħalluqa.